konna naraw għall-ewwel darba prim-ministru ta' pajjiż jagħti bissi. Il-ġurnata mbagħad tat-twelid propja. Dum-dum, ek, tant kien fast li wara, edna, il-għallu, kena n-għallu jifilmi għalek, għadz. I could save time in a bottle. Għana, noħarġu f-restaurants normali, normali, flattajment, koppa normali, neħxu fl-imkien. Bra, stess flasġija kont vera ferħan, għax, għadni kif iġbejt news li. I'm your drama queen tonight. Bieċ, ċtien fit-minjata fil-ħodu? Għarajt kollox normali. Isu ma kienx. Jaġi taqla daqtejta jibba, pero parti mill-esperienza. Xara bank ta' nhar il-ġimgħa fuq TVM, l-istazzjon tas-sena. Titilfuħx.